Kollox jibda minn hawn, fuq dawn il-pjanti ftit snin ilu. Seba' flyovers biex inneħħu darba l dejjem it-traffic lights tal-Aldo Moro Road. Madwar il-flyovers, passaġġi u pontijiet għall-mexi, korsiji għal-roti, korsiji għal-tal-linja, park and ride u ħafna spazji aktar siġar u pjanti. Investiment ta' 70 miljun euro b'fondi tal-Gvern u tal-Unjoni Ewropea. 2018, infrastructure Malta tibni mill-ġdid triq Aldo Moro. 10 korsiji biex minnhom naslu għal flyovers. Jannar 2019, il-kuntratturi jibdew ħafru għal pedamenti tal-ewwel żewġ flyovers. Mija 37 pilastru tal-konkos fil-fond taħt l-art. 16 il-kolonna tal-konkos. 56 travu għall-ewwel flyover. 4 korsiji, l-aktar flyover wiesa f'Malta. 13 travu tal-azzar għat-tieni flyover. Jinħadmu t-Turkija u jintramaw fil-post. Uħud minnhom itwal minn 100 metru. Għolja aktar minn 4 solari, l-ogħla flyover f'Malta. Aktar minn 800 tunnellata ħadid. Ma' 7500 tunnellata konkos, għal-rampi, il-pilastri, travi u gwiere. Bl-impjanti tal-konkos u tal-asfalt fil-post, qed niffrankaw 4500 vjaġġ ta' trakkijiet mit-toroq fl-inħawi, 22 tunnellata inqas tniġġis tal-arja. Tunnellati ta' blatu materjal li nkunu ħaffirna, qed nipproċessaw u nerġgħu nużaw hawnhekk stess flok narmuh fil-barrieri. 1400 tunnellata asfalt biex niksu kilometru nofs ta' korsiji fuq il-flyovers. Settembru 2019, l-ewwel żewġ flyovers lesti. Rotta diretta bla traffic lights bejn triq Aldo Moro u triq Garibaldi, ħalluqa u l-ajruport. Il-ħidma fuq il-5 l-oħra għaddejja bla qiegħda sabiex inlestu dal-proġett is-sena d-dieħla. Inkomplu ntejbu r-rotta ewlenija lejn nofsinhar ta' Malta.